Ġie inawgurat il-proġett ta' restawr ta' Palazzo Fierrera fil-Belt Valletta, palazz li llum jilqa' l-Ministeru għall-Politika Soċjali u Drittijiet tat-Tfal. Dan il-proġett ħaftit inqas minn sena biex jitlesta li fih sar xogħol ta' restawr u rinnovar għad-daħla tal-palazz, il-bitħa interna u diversi żoni li jmissu mal-bitħa. Dan ir-restawr ta' €500,000 juri l-importanza storika u arkitettonika tal-Palazzo Fierrera. Preżenti għall-inawgurazzjoni kien hemm il-Ministru Michael Falzon u s-Segretarju Permanenti f'dan l-istess Ministru Mark Musu. Dan fil-waqt li kien hemm preżenti wkoll il-Professur Raymond Manjon li għadu kif tlesta ktieb dwar l-istorja ta' dan il-palazz u tnieda fl-istess okkażjoni. Il-Ministru Falzon stqar li tul l-istorja il-binja inbidlet minn posta funderija fejn kienu jsiru xwabel u kanuni għal palazz li fih illum jitfasslu mijiet ta' miżuri ta' ġustizzja soċjali. Dan il-proġett isegwi proġetti oħrajn li saru f'dan il-palazz li bihom kienu restawrati l-faċċata u l-bqija tal-binja minn barra u anke kienet waħlet sistema ta' dwal mill-isbaħ fid-daħla tal-Belt Valletta.